u r-rebbieħ ta' Mużika huwa Jamie Cardona. Jamie Cardona huwa r-rebbieħ tal-5 edizzjoni ta' Mużika bil-prestazzjoni tiegħu Stajna konna aħna. Meta wieħed jirrelata mal-arti hija waħda mill-isbaħ affarijiet u naħseb il-lejla kien xempju ta' dan u nirringrazzja dak kollha li xi mod taw ma' din id-diska. Jamie Cardona huwa magħruf l-iktar bħala attur, komiku u preżentatur tar-radju. L-ewwel attentat li nesprimi ruħi bil-mużika u n-nies laqgħu wkoll nirringrazzja dak kollha li laqgħu ma mustennejx daqshekk tqila. Grazzi kbira lill-pubbliku u l-futbol kollha li hemm u li qed jisimgħu id-diska Stajna konna aħna napprezza ħafna. Stajna konna aħna nkitbet minn Jamie Cardona u Alejandro Spiteri Monsinier u mużika ta' Jamie Cardona, Alejandro Spiteri Monsinier u Sean Farrugia. Fit-tieni post ġiet klassifikata l-kanzunetta Tiegħek Jien b'interpretazzjoni ta' Brooke, mużika ta' Cyprien Kassaru Brooke u lirika ta' Emil Kalea Baylis. Fit-tielet post ikklassifikat il-kanzunetta Perfett b'interpretazzjoni, mużika u kliem ta' Pamela stess. Ġew premjati wkoll Lisa Gauci għall-aqwa interpretazzjoni tal-kanzunetta Aħjar. U l-maestro Ryan Polabella għall-aqwa arranġament mużikali tal-kanzunetta Aħjar mill-ġuri esperta tas-serata finali. Fis-serata finali l-udjenza esperjenzat wirja speċjali mir-rebbieħa tas-sena l-oħra Maxine Patch u l-grupp pop operistiku ta' fama internazzjonali The Tenors. Għall-Istazzjon Nazzjonali TVM rekord fl-udjenzi ta' Mużika fejn it-tliet serati jirawhom 390,000 telespettatur.